Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler mistenni jkun in-nomina tal-Prim Ministru Robert Abela bħala l-membru Malti għall-Qorti Ewropea tal-Awdituri biex jieħu post Leo Brincat. Dan kien żvelat minn timesofmalta.com wara li Abela spjega l-intenzjonijiet tiegħu matul laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista li mexxa l-ġimgħa u fejn kien spjegat li Hisler iżomm il-pożizzjoni attwali tiegħu sakemm jgħaddi mill-grillings meħtieġa. George Hisler ilu jservi bħala kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika għal dawn l-aħħar 4 snin bil-kuntratt tiegħu suppost fadallu sena oħra, iżda li allura jkun interrott jekk jintgħażel bħala membru fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. F'dawn is-snin Hisler u l-uffiċċju tiegħu ippreżentaw diversi rapporti li saħansitra waslu għal riżenji ta' membri fil-Kabinett Laburista. Fosthom Rozjan Kutajjar wara li nqabdet li ma ddikjarax dħul f'senserija minn beħ ta' proprjetà li fija kien involut Jorgen Fenek. Anke Justin Caruana spiċċat irriżenjat minn Ministru tal-Edukazzjoni wara li nsabet ħatja mill-Kummissarju Hisler bi ksur ta' etika u abbuż ta' poter meta ta' trattament preferenzjali li seħeb tagħha Daniel Bogdanovic b'kuntratt ta' 15,000 euro għal xogħol li spiċċat wettaq minn uffiċjali ieħor tal-Ministeru. Barra minn hekk il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika sabħati diversi membri oħrajn tal-Kabinett li iżda minflok ma riżenjaw għażlu li attakkaw l-integrità tiegħu bħal-Ministru Carmenu Abela li kien instabħati ta' ksur ta' etika u użu abbużiv ta' eluf ta' euro minn fondi pubbliċi meta promuova lil nnifsu billi nefaq 7,000 euro minn flus il-poplu. Iżda quddiem dan kollu, il-Ministru Abela kien attakka lil George Hisler billi qal li llum raddawl bħal San Pawl fit-triqtu lejn Damasku. Attakki oħrajn kienu saru fost l-oħrajn mill-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield li saħansitra nħeba wara l-privileġġ parlamentari biex jiftaħ il-kanuni fil-konfront tal-Kummissarju Hisler. Jekk il-pożizzjoni tiegħu fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri tkun approvata, l-għażla l-Kummissarju ġdid għall-Standards fil-ħajja pubblika trid issib l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-Kamra.